Il-Gvern approva t-tibdil tal-isem ta' dik li llum hija Triq Kordin f'Raħal Ġdid biex issir Triq il-Perit Dom Mintoff dan hekk kif din is-sena il-pajjiż se jkun qed ifakkar il-100 sena mit-twelid tal-Perit Dominku Mintoff. Mintoff huwa magħruf bħala statista li rnexxielu jġib f'pajjiżna revoluzzjoni minn wara l-gwerra permezz ta' għajnuna soċjali lil stratti baxxi tas-soċjetà Maltija. Il-Perit Mintoff jibqa' mfakkar ukoll għall-kisba tal-ħelsien mill-Ingliżi. Din it-triq ġiet magħżula għal diversi raġunijiet fosthom għaliex tintlaħaq minn Vjal Pawlu Boffa li kien il-mexxej Laburista preċedenti għal Perit Mintoff. Triq Kordin taqgħet ukoll ma' Triq 28 ta' April 1958 f'Raħal Ġdid li hija meqjusa bħala l-bidu ta' triq li waslet għal kisba tal-ħelsien fit-8 Marzu 1979. Barra minn hekk, fit-triq li issa se tissemma l-Perit Mintoff wieħed isib ukoll żewġ skejjel li kienu nbnew fil-ħamsinijiet b'ħidma ma taqta' xejn meta l-Perit Mintoff kien il-Prim Ministru għall-ewwel darba. Lan kien li jinfetħu opportunitajiet għal kull tip ta' ulied Maltin f'perjodu meta dawn l-opportunitajiet kienu skarsi. Fl-istess triq wieħed isib ukoll moskea kif ukoll knisja li t-tnejn li huma jissimbolizzaw iż-żewġ kulturi predominanti fir-reġjun Mediterranju. Il-politika barranija li ħadem għaliha l-Perit Mintoff tul il-karriera politika tiegħu kienet ibbażata fuq il-vokazzjoni ta' Malta li tkun pont f'nofs dan il-baħar bejn iż-żewġ kontinenti, l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq partikolarment. Il-Gvern approva wkoll li l-Belt Valletta terġa' jkollha mill-ġdid misraħ il-ħelsien fil-lok fejn hu mibni il-bini tal-Parlament Malti.